Il-World Central Kitchen twaqfet 14 sena ilu minn kok ta' fama internazzjonali, Jose Andres, biex joffri ikliet lil persuni li jkunu jsofru minn diżastri naturali jew ikkawżati mill-bnedmin bħal gwerer. F'sitt xhur ta' gwerra bejn il-militanti tal-moviment Hamas u Iżrael, l-organizzazzjoni provdiet aktar minn 43 miljun ikla lil komunitajiet Palestinjani li spiċċaw bid-djarhom minfarka u f'riskju li jmutu bil-ġuħ. Xahar u nofs ilu ħidmet l-organizzazzjoni ntlaqtet fil-laħam il-ħaj. 7 ħaddiema tagħha fi triqithom lura lejn il-bażi wara ġurnata jqassmu l-ikel f'Gaza inqatlu f'attakk bil-missili. F'laqgħa f'Washington ma' tmexxija tal-organizzazzjoni, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burch wassal messaġġ ta' appoġġ għal ħidma li l-World Central Kitchen twettaq ma' familji li qegħdin isofru d-batijiet tal-gwerra u ta' kriżijiet umanitarji oħra. Mhux biss iltqajt ma' tmexxija ta' din l-organizzazzjoni umanitarja, mhux biss inkoraġġejta, imma kien ta' pjaċira li nisma' minn għandhom l-esperjenzi li huma qed jesperjenzaw f'din il-gwerra, l-għajnuna li għandhom bżonn, u allura anke niffurmaw il-messaġġ politiku tagħna u donazzjoni mingħand il-Gvern Malti ta' 50,000 euro. Sabiex, ovvjament, inkomplu naraw illi l-għajnuna umanitarja tilħaq lil dawk fil-bżonn. Il-kap eżekuttiv Erin Gore ringrazzjat lil Malta għal din it-turja ta' appoġġ u qalet li b'donazzjonijiet bħal dawn jistgħu jkomplu jitimgħu aktar nies bil-ġuħ f'Gaza u f'artijiet oħra fejn hemm gwerer u emerġenzi umanitarji. Malta esprimit appoġġ ukoll għal ħidmet l-UNRWA, l-Aġenzija tan-Nazzjonijiet Magħquda li tajn lil refuġġati fil-Palestina u fi bnadi oħra fil-Lvant Nofsani. Ix-xahar ieħor bħala parti mill-Presidenza Maltija tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-Ministru Ian Burch ippresida laqgħa dwar din l-Aġenzija. Mindu bdiet il-gwerra f'Gaza f'Ottubru, 220 ħaddiem umanitarju tal-UNRWA inqatlu. F'dan l-isfond, Dr. Burch appella lill-komunità internazzjonali biex tipproteġi lil dawn il-ħaddiema u volontiera li jirriskjaw ħajjithom biex iwasslu għajnuna lill-komunitajiet maqbuda fi gwerer. Mistoqsi minn TVM News dwar il-kontribut ta' Malta f'dan ir-rigward, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin qal li fl-aħħar xhur Malta żiedet il-kontribut finanzjarju lill-UNRWA biex tkompli ssaħħaħ l-għajnuna umanitarja.